Nirien minn fdalijiet ta' barbecue li sar fix-xari spiċċaw infirxu sew u erdu żona kbira fl-Absi, bir-riżultat li nqerdet l-ekosistema fil-lokalità, kif spjegalna naħħal li jaħdem f'din iż-żona. Għaw ħafna nies jippruvaw jagħmlu il-barbecue, jiġu joqogħdu jqabdu hawnhekk u jaħarqu kull maw minn ġol-barbecue wadbu għal ħaxix u qed jagħmlu ħafna ħsara lill-ambjent kollu għalina u għal tawarajna. Bl-istess nirien inqerdu ħafna arbuxelli tas-satar, arbuxelli li kienu jsostnu eluf ta' naħal li jitrabbew fil-qrib u li issa spiċċaw m'għandhomx jisostnihom. Minn barra l-qerda ta' qatt ta' arbuxelli ta' din il-pjanta indiġena għal pajjiżna, dawn in-nirien li tqabdu b'mod tant traskurat minn fdalijiet ta' barbecue li ntremew wara ħajt tas-sejjieħ fissru wkoll it-tmiem għal mijiet ta' naħal li jitrabbew b'tant għoża f'din iż-żona. In-naħal li tkellem ma' Net News li ilu snin irabbi n-naħal spjegalna xi tfisser il-qerda ta' dawn in-naħal b'mod aktar wiesa'. Jekk in-naħal jispiċċa, nispiċċaw ħadd la jkollu laqas fratta u ma tistax tikol ħaxix li jkun imdakkar min-naħal. U id-dakki jispiċċa. Minn barra li jipprovdulna l-għasel in-naħal fil-fatt għandhom funzjoni imprezzabbli fil-food chain. Dan għaliex terz tal-ikel kollu li nieklu fil-fatt huwa mdakkar min-naħal, jew b'mod dirett jew inkella b'mod indirett. Wieħed għaldaqstant għandu joqgħod attent li bl-azzjonijiet tiegħu ma jeqritx lan-naħal u lanqas il-kumplament tal-ekosistema ta' madwarna, bħalma seħħ f'dan il-każ fejn it-traskuraġni ta' persuni issarfet f'tant ħsara lill-ambjent u lill-kreaturi li jgħixu fih.